Stefan, inti x'taħseb fuq da kollu li qed jgħidu? Imma tant għajna qed li dan għalija meta tara dawn ir-ritratti ta' ħafna għax ifhimni ħa niftehmu ikun hemm minnhom daw li jikxfu ħafna sewwa. Jew li nkella r-ritratt joħdu ħeżad biex il-naw xejdu l-klivi ġiġi fin-nofs tar-ritratt. Le, ma ġi tiġri ġifieri u meta tajna li daqgħet biħu ġisimhom. Dawk ir-ritratti li konna qed naraw dak il-ħin iva, ċertu pożi, ċertu affarijiet jiena diġà qed jiena għalija it's a big no-no, ġifieri, li nesponi ruħi għal dawk l-affarijiet u b'dak il-mod. Zgur li le. Ma dawn għandhom l-età tagħhom? Dawn in-nies iva għandhom l-età tagħhom. Le, imma ma jfissirx li mingħand jarhom għandhom l-età tagħhom. Ma jistgħu l-kappellani ċċekkjanna l-Instagram hu. Allura jagħmlu li jridu minn ma jridx ma jħarissu. X'affarijiet dan ġifieri skużi. Sinjali qed inħarsu u li joġob nil-cleavage, mela dik qed torjuli u jien qed narah. So, jagħmlu li jridu. Jien taf x'nispera biss li jekk ikolli l-qudiem it-tfal jew it-tifla tiegħi u tinserta tara xi ħaġa ma tarahx bħala xi ħaġa tajba dik biss. Tidejk tara t-tifla tiegħi. Jiena nispera. Ninkwita jekk jaraw tat-tifla tiegħi għax għandha seta' ġelżena ġifieri hemmhekk ninkwita. Imma jiena nispera illi l-tifla tiegħek biex nagħtu eżempju tkun għallimta biżejjed illi meta hi tara affarijiet li forsi inti tħoss li mhumiex tajbin tkun kapaċi tħossha guilty u tgħaddi ġudizzju. Probabli xorta tara, ma tara għas forse ta' diġitizzazzjoni. Probabli mux tara biss kont it tagħmilha bħala wkoll żgur. Mhux neċessarjament. Jien mhux qed ngħid ħażin, taġri, mhux qed ngħid. Imma għandna għalfejn għandna għalfejn ma nedukawx it-tfal biex ma teraw dan affarijiet ma jaffettwawx ruhom. Ija le, mela għalfejn titwaqqaf dak u nedukaw it-tfal. U min qed juża l-medja meta juża t-tul. L-arma mhux ħanedu. Mela sorry, jien biex insir ġurnalist, irid immur nistudja biex insir ġurnalist. Biex tkun accountant irid tistudja biex tsir accountant. All right, jekk jiena I'm in power of media, which is a very powerful tool. Għalfejn jien m'għandix ikoll ir-regoli u tagħlim, bi rispett kollha. Jekk jiena jew aġri xi jagħmel nistudja mbagħad jiġi ġadjol u jgħid li jridu mbagħad u jagħmel ħsara kemm iridu. Għax kun preżempju aħna libertà tal-espressjoni. Le, ma tkunx libertà tal-espressjoni għax xejn imma inti tevalwa preżempju aħna ntgħalmu il-psikologija ta' wara l-medja, kif ħat effettwaħ, kif qed taffettwa lilek bħala interviewer, kif l-intervjuwiet. Titgħallem ħafna fejn. Ma kif taġri kif tiddeċidi li dar ritratt jista' jitla' u da ma jistax. It's not about the photo. Mhux għax irid jitla' jew le. Il-messaġġ. Jiena l-argument huwa sempliċissimu. Jekk Grazzjed pereżempju tagħmel b'ġiċol tajba għax tagħmel ħafna affarijiet kuljum tagħha minnha fiha li qed tgħid in-nies isma' this is my life, jekk tridu tagħmlu bħali jiena vera nħossni ħelti għax immur niġri kuljum, which is good, perfect. Imma mbagħad meta jkun hemm momenti fejn qed tirreklama, naħseb jiena, fl-opinjoni tiegħi, ejja ngħidu li qed nirreklamaw. Sewa. Gabriel, idej ugda l-affarijiet inti għax intalek ma tkellimx. Tiddejjaq tirreklama inti tiddejjaq. Jek mhux qed niddej u nirreklamaw, jiena jgħidu li qed nirreklamaw. Jgħid titkellem. Meta tkun qed tiskrolja fuq social media u nħin kollu tara reklam lem, reklam law, waħda tikxef sidra lem, liħor għaddej bis-six pack qiegħed il-ġim. Din hija problema oħra wkoll. Ħalli jispiċċa. Inħin kollu tara reklami, alright, jien ma naħsibx iżjed minn 2 seconds fuqhom. Just inkompli għaddejn iskrolja. Imma hu minnu naqra iżjed weak-minded li jiġi influenced ħafna u ma tafx min jista' jolqot. Jiġifieri intelligenza tal-persuni ta' u mhux filli jiena nara l-grazzi. Birispett kollu, ġifieri jiena mhux se nara l-Grazzjed. Imma meta hekk niddeċiedi nibda nara tagħmel il-jogging, nassigura li minn se mmur nagħmel il-jogging għax nippreferi nagħmel affarijiet oħra fil-ħodu. Ma pereżempju, ħa niftehmu, pereżempju, Marija, inti kellek il-problemi inti stess. U zgur. Għax taffet waru hekk ħafna. U zgur. Kellek il-percussions fuq saħħti. Jien mhux ħanejt li jiena xi superwoman ma jaffitwani xejn għax jiena illum il-ġranet sa' sena ilu, kont affettwata ħafna ktar. Moħi kien fissat, ġifieri inti tittara li ma tikol xejn, li ma taqbis workout biex tidher eżatt bħal dik il-persuna, għax ġifieri u dan huwa mhux qed ngħidlek li huwa tajjeb u ħażin ħafna. Imma jien nixtieq nara li ħadd ma jiġrilux hekk għaliex imbagħad bħala tfajla ikollok is-saħħa tiegħek. Imma x'iġralek ma bdejtx tiekol, ġifieri bdejt. Jekk inti tiekol ċertu ikel ma kellekx tieklu tara li tmuru tneħħih dak l-istess ikel, li tippreferi toqgħod bil-ġuħ imma basta.
Instagram, persona intelligentissimo u ġifiri probabbli xaġa bħal di, lilek mhux ħataffettwak. Lili li jiena tfajla u ħallejt taffettwani llum il-ġurnata. Onestament, nostni responsabbli. Immedjatament wara l-miliz, per eżempju, jibdew ġejjin ir-reklami biex tonqos għallikel li kilt fi żmien il-miliet. Issa jekk alla jrid ġabdejna bis-summer body. Ejja mor, din is-summer body. Minux summer body jiena. Sawa ġifieri sajfu xitwa mhux l-istess body. Jiena ovvjament jekk tħarsu lejja taraw kemm ma tantx influenza hawn jidhaw l-affarijiet. Sawa hija. Ġifieri hawn ma tafetwax. Imma fil-verità, fil-verità hawnmin u rridu nieħdu ħsiebhom għaliex dawn il-persuni mbagħad se taffettwahom. Hemm tfajla partikolari. Ir-relazzjoni tagħhom mhux ma' ħaddieħor. Magħhom infushom. Magħhom u dik il-periklu qiegħed. Inti għaliex għandek tiddejja mela inti tixtieq taħdem biex ikollok fiżika aħjar. U hemm dal-post partikolari u jiena rdi tfajla tilasma. Ejja ħalli tħeġġeġ ruħek, qalt li jiena lem ma nirsax, qalt li ma jiena tajba lem, ma m'intix tħares lejja, ta' intix għandek inqas minn ħaddieħor. Imma meta jara rajna ftit li daw qed jaraw ritratti u qed jaffettwaw irwieħhom għax inti tara persuna qiegħda pinna. Imma meta jaraw ir-ritratti tiegħek ġol-ġim pinna inti wkoll Marilena. Ma jkunx pinna. M'intix pinna rajna erba' ritratti jissaqqas tpinġik, issaqqas ija nofs minuta li rajna. Żball kbir ta'. Le, ma għalija jidru Perfetti. Jien nħu pjaċi imma dikku għax ħagħuħ, imma mek minix edha. Jena għajna għalli għam għandek xargument. Għana għidla kajxi, xax inti għettej ta' xaħna għet n-influenza u n-nis ħazin li għax inni kol. Li għaw ħafna nies ma dik qed influenza ħażina għax dik qed ikol il-pastizzi. Dak qed influenza ħażina għax għandu bodi sabiħ u għax qed jikxef lebs u għax iż-żejża u għax hekk u għax hekk. Inti hekk qed tagħmel x inti tfajla ħelwa għandek bodi alla jbirek sabiħ u x'anki inti forsi inti m'għandekx tenna naqa' forsi m'għandekx intenzjoni li tagħmel hekk. Imma xorta tfajla sabiħa, forsi jien ngħid tina tikku bħal Marilena, xari blond u żinna żejżejt. U xorta, u xorta qed influenza li forsi b'matriċi m'hekk tagħmel li sono qodu. Kemm int ħelwa. Sono qodu għajnejna, noqodu hekk u ma naraw xejn. You are who you choose to be, jekk inti tkun hekk tkun hekk. It's up to you. Għamel li tnejn. Nisman, jiena naqbel miegħu meta jgħid. Jiena ma nafx għaliex qed titbaqba' għax fil-verità jiena kull ma tgħid. Nafx ħadd tgħid taqbel miegħu. Jien naqbel miegħu fuq l-sponsorship li jgħid. U żgura x'inti ma tagħmilix, allura taqbel miegħu bil-fors. Le, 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 mhux għax. Għandha prinċipju. Mhux ma nagħmilix, ġast għax jien hemm hekk. Imma jien nistgħu naqra, jiena nistgħu bħal Grazzjell. U unna ma nistramel bħala għandi choice jenna milax marriċ. Ekku. Jiġu joffru lek ġifiri, Charlie. Imma minix nifem fejn sejt. Sissa, għadhom ma frulix flus, sissa. Imma affarijiet joffru lek. Imma affarijiet joffru. Le, jenna. Jena li għam is-sekta mela, ġifiri. Kemet najt, jena mela jem is-sekta mela, ma għurem barra jt nis ismajn għet nitħallas biex nirreklama dalġlek. U għan għajtlek li dalġlek li li naħseb li xraq li jena li għet nis ismajn għet nitħallas. Għan għajtlek li għet l-opportunità jisma minni għamil. Jena li għet nis ismajn għet nitħallas. Jena li għet nis ismajn għet nitħallas. Jena li għet Inti tuħu pjaċ li għet jajt endru li għet nifemina uwa li bħalma fil-medja inti għandek ċertu regoli li joħorġ bil-liġi li t-tifollow jom. Forsi l-lum il-ġurnata per li l-internet sar daqsek b'saħħtu uwa l-izmin day and age kif dejt is-semmi inti day and age illi anka jkun hemm regoli li huma fuq l-internet. Andru u nagħlu għax naf li ma taqbilx. Xaġa li qed ninsew li l-medja llum u socials kollha kemm huma ma tant part and parcel minn persuni li illum il-ġurnata huma estensjoni ta' realtà tiegħek. Issa whether we like it or not, estensjoni tiegħek. Ġifieri u inutli nippruvaw nitilqu minnha hija parti essenzjali speċjalment taż-żgħażagħ jew min jagħmel deċiżjoni li jgħix ħajtu miegħu innifsu
u mal-oħrajn. Ġanajt il-lista li jassa bħala konsumatur, għaliex naħseb jiena l-konsumatur mhux biss ta' dak li qed jara, il-konsumatur huwa wkoll tal-Instagram u tas-socials l-oħrajn. Mlek jiena konsumatur tal-Instagram, jiena qed inżomm moħħi miftuħ. Imma jien m'għandi bżonn il-ħadd jagħmilli tabella dan waqt qiegħed ta' prodotti għax dik hija waħda mill-iktar affarijiet li nitnejku biha bin-nies għaliex l-affarijiet xorta jkunu hemmhekk fit-television. Jien stalija biex jiena ngħid ara di xara isfar. U mhux ta' vera isfar dak għamlitu hekk biex tħeġġiġni nibda nagħmlu isfar jiena wkoll. Imma stalija issa biex nasal għal dak il-ġudizzju. Mela, aħna milna feature illi kien, illi urqax fil-verità kollox huwa ftit fejk, aħna milna feature konna biex nuru daqsxejn kif in-nies jippostjaw Facebook, arawh u għajdulhom jekk mhux kulħadd xi darba għamilha din il-ħaġa, arawh. Isma għol din it-tratta fars qed inġib għal għalija. Ejja taf xi jaqgħu mill-lifti filma ta' fars għandi l-għara. Nar il-derba, tuċċat li, għatli għani ġi għalik mabbat maġeċ, nar il-ħamis,
Mara, mux kulħadd ti. Nistgħu morru d-dara, x'eċċellenti. Eċċezzjonali. Kien refer tat-tim kollu. U dak kien hemm Andrew mdaħħal fih ukoll dak Andrew. Issa kulħadd kienet jorqod fl-istess sodda. Għandi l-onor ngħid li qatt m'għamiltom dawk l-affarijiet. Qatt m'għamiltom! Tikdiebx, ta' qatt ma ħadd ritrat kontu ikla għajdi stafini, qatt ma ħadd kontu ikla ħadd ritrat u ma konċet tieħu gost u tbissim tek ħadd ta' ma jsir tieħu gost. Mela jiena ma ritratti min jafni għaf li ritratti nobodhom. Fil-fatt ftit ilu kien hawn it-ten year challenge hawn jekk isiba fuq il-Facebook. Sewa, sewa, tieħu ritratt 10 snin ilu ritratt illum. Siba u hu da risposta. Eh, għaliex ma fimniex imma. Nfittxu issa daqsxejn diffiċli. Għax blok għamilt ritratt tiegħi għamilt xi ħaġa oħra. X'għamilt? U mbagħad ngħidlek fidnejn. Isma'ni. Jiena fil-verità. Jiena min jafni jafni sew. Qas naf nikdeb kieku rrid. Laqas naf. Minn daqshekk qas jien qatt m'għamilta jien ma tantx. M'għamilta? Jien ma tantx nitfa' minni ritratti fuq social media, ġeneralment insomma malija u sħabi biss. Ma dawn n-nies li joqgħdu jippużaw biex jieħdu ritratt biex jidhru. Ġili għamel tu għalqattu tippużaw biex jidhru ritratt. Kollha kemm aħna minnija illum qabel ma tlajna ġo dal-istudio, għax għamilna l-makeup, ġejt bil-ġlek u neħejtlu trapp minn fuq jien, u ma ġejtx bil-t-shirt. So għata la bandera għadhom għatta, t-ejt tal-provedu, t-tina xieġi. Għarajdi ġiviri, aħna għanna public persona u għanna private persona. Il-public persona, ġiviri, dik il-persona li rridu toħroġ fil-publiku, toħroġu għaw kol per messal media. Għalli xa t-ġaluna inħossuna ħazin li naġibt il-kelb, jannaqni meta forsi da ma kellu xabtiti. Jow forsi ġibt ritrat tajjina u l-mara natu bew sal-xurxin, meta forsi kienet għada kif battitni nitmejje, għax għatela li kell kiesa ħajjen. Xfija? Ma ħagġa ta' jibadi. Għalix li? Mux fejk. Mux fejk, fejk, fejk. Mux fejk. Fejk. Li ti prova tbella xaħġa li xaħat li mux ver. U mela, mela, aħna edina u għek fil-bibja dan, aħna rridu naqsmu l-bicċiet minna li rridu n-nis jaraw. Għanzi, aħjarna melek li n-uri għaffarijiet. Għax un bala teza rizalt, għanna fil-teorija għanna ħafna nis ferħanin. U fil-prattika għanna ħafna nis imdejqin. Jek nistanin, punt. Jalla, dal-video u l-għadnik frajna, jalla jinstigana biex, biex ma jimpurtax billi tuħu ritrat mal-kelb, imma jalla jinstigana biex niprofaw nkunu aktar reali fil-ħajja li nejxu u f'dik li nuru. Ġifieri jekk inti qiegħed mal-maħbub jew maħbuba tiegħek u din qed tipprova tfhemek u targumenta miegħek, ħallek mill-mowbajl tuħu s-selfi, ismagħha. Vera, un-immaġina li taqbel miħaj. Ġifiri, kollak kif qed jgħidu, kollak hemm aħna forsi ma niddejqux nidru u tieħu pjaċir tħossok tajba u li tidher tajbu ġieli titbissem meta ma jkollok x'appetit. Imma tajjeb li nagħmlu naqra effort biex in this day and age inkunu aktar reali u jekk inti m'intix qed tħossok tajba, ma titfexx ritratt li qed tħossok tajba. Okej, mela, mela, ħanieqfu. Jared, ħanieqfu għall-ftit, meta niġruru ħansaqsikom dil-mistoqsija tal-flus. Andrew jaħseb, Andrew Azzopardi, illi, u da professur ġviri, l-Andrew jaħseb illi aktar kemm ikollok flus, aktar għandek ċans tkun senjur. Ħafna minnkom aħna ltqajna marak. Ferħan, sorry, mhux ovvja. Issa, mela, naf li ħafna minnkom mhux ħataqblu x'aħna ltqajna magħkom, per Andrew, x'taħseb fuq għad inti? Fil-laqs għandi dubju. U kolla kemmu ma u għek, ġiviri. Dan kolla kemmu ma ta' nġumura se jidu l-ek illi mux vera. Mux jek ma għanajġi t-take selot biex jikonvinċuni. Il-flus jamluk ferħan. Mumiex il-flus l-nuka ħagġi tamlek ferħan, imma l-flus jamluk ferħan, jatuk opportunitajiet, iġaluk tmur ġo karozza friska, komda, sabiħa, iġaluk t-vjaġġa kun tħob t-vjaġġa, iġaluk t-ilbess il-ħwejġ, iġaluk tmur fej, jatuk l-opportunità biex ma nsemmux ukoll illi f'każ ta' diffikultajiet li tiltaqa' magħhom fil-ħajja, jiffaċilitawlek ħafna il-ħajja. U żgur il-flus jagħmluk ferħan, laqas għandi dubju. Okej, mela, waqfa qasira niġi lura u jirrispondu. Nibqgħu hemm.